Biex il-poplu jkun informat sew, il-Gvern għandu jippubblika l-istudju u l-istħarriġ li jagħmel dwar il-proċess ta' aċċessibilità bejn il-Gżejjer Maltin. Dawn għandhom jinkludu l-alternattivi kollha l-aċċessibilità aħjar, l-opportunitajiet ta' xogħol u investiment f'Għawdex u l-fatturi li xorta jżommu lill-investituri milli jinvestu f'Għawdex la darba l-alternattivi jew xi waħda minnhom ikunu twettqu. Hekk qalet il-Kummissjoni Ambjent fih dan il-Kurja Arċivescovili li appellat biex ikunu pubblikati wkoll il-metodoloġiji li ntużaw u l-kwestjonarji li ġew amministrati. Dan kif tħoss li ma tesisti l-ebda informazzjoni soda u rigoruża li hija pubblika u li bija wieħed ikun jista' jarbel l-alternattivi kollha biex l-aċċessibilità titjieb tas-sew. Il-Knisja qalet li minkejja l-wedit li saru fl-modi l-alternattivi ta' vapur ieħor għal GoZo Channel jew Fast Ferry Service dawn għadhom ma twettqux filwaqt li s-servizz ta' emerġenza tal-helikopter bejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u l-isptarijiet f'Malta mar lura. Il-Kummissjoni Ambjent tenniet dak li diġà qalet 5 snin ilu, jiġifieri li għandu jkun hemm deċiżjoni matura dwar il-proġett finali kif ukoll il-prezz li wieħed irid iħallas għal aċċessibilità. Iżda fuq kollox dawn għandhom ikunu studjati bil-qalbu u pubblikati minn qabel ma tittieħed id-deċiżjoni dwar liema alternattiva hija l-aħjar. L-istess dwar l-aspett ekonomiku fejn jeħtieġ li jmorru lil mill-idea li l-aċċessibilità aħjar tista' solvi l-problemi ekonomiċi ta' investiment f'Għawdex, qalet il-Knisja f'Malta. Dan kif hemm diversi fatturi li jinfluwenzaw jekk investitur jażilx Għawdex jew le. Filwaqt li tenniet li l-aċċessibilità aħjar bejn iż-żewġ gżejjer hija ta' importanza u ta' strateġija nazzjonali, il-Kummissjoni Ambjent fih dan il-Kurja appellat għall-ogħla livell ta' trasparenza, valur għal flus, kompetizzjoni ta' vera bejn kull min interessat u fuq kollox li l-proġett ikun sostenibbli. Fuq kollox tiddikjara li dan m'għandux ikun proġett li joħloq impatti negattivi li fl-aħħar mill-aħħar ikollhom jitħallsu minn Għawdex u l-Għawċin.